Il-Gvern permezz tal-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici u d-Deputat Laburista Glenn Bedingfield nida l-Istrateġija tal-Kottonera blan li ttejjeb il-kapital soċjali, l-ambjent urban u terġa' tagħmel mill-ibliet tal-Kottonera ċentru ta' attività ekonomika u soċjali kif kienu darba. L-istrateġija li fiha ħemel ta' inizjattivi tagħti ħarsa sfiqa lejn it-tliet ibliet tal-Kottonera u l-Kalkara u tinkludi fost oħrajn ħidma u proġetti għar-restawr ta' swar u fortifikazzjonijiet fosthom tal-forti rikażli, parkeġġi, servizz aħjar ta' trasport bil-baħar u tisħiħ tal-faċilitajiet tarmiġġ. L-istrateġija tħares ukoll għal aktar spazji miftuħa, ġonna ġodda, faċilitajiet sportivi u ta' rikreazzjoni u attivitajiet kulturali biex il-qudiem il-Kottonera tkun ikkunsidrata wkoll bħala il-Belt Kulturali Ewropea ta' pajjiżna. Id-Deputat Glenn Bedingfield qal li l-istrateġija hija waħda minn nies għan-nies għax tfasslet fost l-oħrajn fuq iktar minn 200 proposta li jmorru lil mid-diskussjonijiet li saru ma' residenti u laqdiet taż-żona. Tenna li xi xogħlijiet diġà bdew fosthom għad-daħla tal-Isla u x-xatt tal-Kalkara f'kollaborazzjoni mal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir u Infrastruttura Malta. Spjega wkoll kif fil-ġimgħat li ġejjin se titwaqqaf il-Fondazzjoni Kottonera li se tieħu ħsieb l-implementazzjoni tal-istrateġija. Sostna però li lil mill-proġetti materjali tinħtieġ bidla fil-mentalità. Il-mentalità m'għandix tkun defeatist mentality, imma aħna għandna dal-potenzjal kollu, għandna tliet ibliet u l-Kalkara illi huma fost l-isbaħ lokalitajiet li għandna f'Malta, aħna gburin bihom u rridu nkunu gburin iktar bihom u neħdu ħsibhom aktar, illa li xekk mhux se neħdu ħsibhom aħna ħadd mhu ħajħu ħsiebhom f'isimna. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici saħaq dwar il-ħtieġa ta' żvilupp sostenibbli biex l-ambjent ikun protett. Qal li l-Gvern m'għandux bakketta maġika iżda strateġija biex bl-istess mod li saret bidla kbira fil-Belt Valletta, anke l-Kottonera terġa' tingħata ħajja ġdida. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.